Jekk il-ħaġa ma taħdimx, insibu alternattivi għalija. Kienet din id-dikjarazzjoni li għamel il-Ministru Chris Bonnet fejn iddefenda il-proġett li wassal sabiex il-piknikerja ta' Taqali inksied biżrar b'nefqa ta' xejn anqas minn 311,000 euro. F'intervista li kellu mal-ġurnalista Times of Malta Mark Lorenz Zammit, il-Ministru Bonnet iddefenda dan il-proġett u sostna li kif qed isir għandu jirnexxi. Iżda jekk ifalli ma tkunx waqgħet id-dinja għaliex il-Gvern se jieħu miżuri ta' rimedju. Hawnhekk il-ġurnalist irrimarka li jekk il-ħaxix ma jitlax, dan l-iżball se jkun sewa eluf kbar ta' euro. Ġieli tagħmel xi ħaġa. Bitkun idea tajba, ma jkollokx l-awka li tispera. Il-żball jiswa l-flus da. Għandek raġun. Jiswa terz ta' miljun. Għandek raġun. Però x'inhi l-alternattiva? Li ma tagħmel xejn. Jew li tagħmilha sew. Meta ġie mistoqsi dwar il-fatt li direct orders joħolqu pedament għal favoritizmu u l-korruzzjoni, il-Ministru wieġeb billi qal li jekk jintużaw b'intenzjonijiet ħżiena anke tenders jistgħu jkunu korrotti. Intant minkejja li għaddew numru ta' xhur, din iż-żona bħalissa għadha bla ħaxix u ma tistax titgawda sew mill-familji u l-persuni li jħobbu jiffrekwentaw din il-piknikerja f'Taqali.